Iktar ma jmur żmien iktar qed jiżdiedu l-ammont f'inċidenti tat traffiku rrappurtati. Il-kawżi tal-inċidenti tat traffiku ħafna drabi ikunu l-istess kontravenzjonijiet li għalihom jingħataw l-iktar ċitazzjonijiet. Skont is-Supretendent Mario Tonna, il-qattiela tat traffiku huma 5: sewqan eċċessiv bil-mobile, bla seat belt, nuqqas ta' attenzjoni għat traffic lights jew sewqan taħt l-influwenza tal-alkoħol jew sustanzi tossiċi. Għaldaqstant huwa fid-dmir ta' kull pulizija, speċjalment tat traffiku, li jagħtu ċitazzjoni lil kull min ikun qed jikser il-liġi ta' triq. Jidher li s'issa din is-sena dawn kienu numerużi. Jekk nieħu globalment statistika din is-sena biss, sa l-aħħar ta' Awwissu mit-taqsima tat traffiku biss. Mhux qed ngħid jiġifieri l-membri tal-korp kollu. S'issa ġa nħarġu fuq 30,000 ċitazzjoni fis-sfera ta' ksur tar-regolamenti. Iżda liemi l-iktar ċitazzjoni komuni li tingħata? Jekk nieħdu l-istatistika mqarta dis-sena, nista' ngħidlek li l-iktar ċitazzjoni frekwenti li nħarġu huma min isuq bil-telefon ċellulari jew forsi sorpriżi li nintaqgħu magħhom aħna b'xi tablet fuq l-isteering jew b'xi laptop. Jew b'kull dovut rispett xi tfajla tagħmel il-makeup waqt li tisuq. Din is-sena s'issa huwa stmat li ngħataw il fuq minn 3,000 ċitazzjoni lil persuni li jsuqu jew passiġġieri bla seat belt, filwaqt li iktar minn 2,000 ċitazzjoni ingħataw lis-sewwieqa li jużaw il-mobile waqt is-sewqan. Is-Supretendent Tonna fisser kif sewwieq jista' juża l-mobile biss meta l-karozza tkun wieqfa għal kollox, jew f'każ ta' telefonata meta jkun hands-free jew permezz ta' headphone waħda. Kriterja li persuna qed iżomm il-mobile fidu u qed jitkellem bih mill-idea l-widna, mela apparti l-ksur tal-liġi li qed issuq bit-telefon ċellulari li ma tistax, inti qed titlef fil-kontroll sieħ tal-vettura wkoll. Ġifieri għalhekk jidħol il-periklu u hawnhekk jidħlu żewġ ċitazzjonijiet. Is-Supretendent stqar li jkunu numerużi l-każijiet fejn il-pulizija jagħtu twissija biss għaliex l-ewwel għan tagħhom huwa li n-nies ikunu edukati aħjar. Iżda mis-seba' tipprovax tieħu lit għaliex malajr tispiċċa b'ċitazzjoni tistennik fil-posta.